Id-Direttorat ta' Drittijiet Umani u Integrazzjoni ingħata €2 miljun minn fondi Ewropej biex tibda tiġi implementata l-Istrateġija Nazzjonali dwar l-integrazzjoni tal-immigranti. Ħabret dan il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Helena Dalli. Fondi li se jintużaw sabiex isir proġett li implementa strateġija u pjantazzjoni li se jlaqqaf flimkien uffiċjali tal-integrazzjoni li jaħdmu b'mod dirett mal-immigranti. Permezz ta' dawn il-fondi se jitwaqfu klassijiet bil-Malti u bl-Ingliż għall-immigranti, kampanji ta' informazzjoni u twettiq ta' bosta miżuri oħrajn fil-pjantazzjoni. Intant l-Università ta' Malta ilha 3 snin taħdem fuq studji differenti dwar il-kriżi finanzjarja li laqtet l-Unjoni Ewropea u l-kriżi tar-refuġjati li kellna mis-Sirja. Rapport li ħadem dwaru Gordon Sammut, Senior Lecturer fl-Università ta' Malta. Skoprejna li l-effetti kienu ta' natura populista, għajmu ħafna reazzjonijiet populisti ġol Ewropa u għajmu ħafna konsens ta' kif aħna l-Ewropej se ngħixu flimkien u se mmorru tajjeb flimkien. Li qed nagħmlu hawnhekk qed nippreżentaw l-aħħar findings u qed nippruvaw naqsmuhom mal-stakeholders għaliex naħsbu li ċ-challenges huma kbar. Ir-rapport ġie ppreżentat il-ħamis filgħodu u tpoġġa diskussjoni dwar kif pajjiżna u pajjiżi Ewropej jistgħu jkomplu jindirizzaw l-isfida tal-immigrazzjoni. Ara pereżempju fil-pajjiż tagħna l-mod kif inħarsu lejn issues ta' integrazzjoni jinkludi wkoll elementi ta' kif naħdmu flimkien b'suċċess anke fuq issues li nistgħu nitrejdjaw flimkien u noħolqu negozju u naħdmu flimkien. Preżenti għall-preżentazzjoni tar-rapport kien hemm il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Helena Dalli u l-Ministru għas-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia. Il-Ministru Michael Farrugia ħabbar li se jitqabbad grupp magħmul minn diversi professjonisti li se jkun qed joffri sapport psikosoċjali lil dawk li qed ifittxu l-ażil taħt liċenzja tal-immigranti AWAS. Il-Ministru Michael Farrugia qal li x-xenarju fl-Unjoni Ewropea qed jinbidel fejn mhux biss l-immigranti irregolari qed ifittxu post ieħor fejn jgħixu, imma anke dawk li qed ifittxu opportunitajiet oħra. Meta kien qed jitkellem dwar l-immigrazzjoni irregolari, il-Ministru Michael Farrugia faħħar lill-Forzi Armati ta' Malta għax-xogħol li jagħmlu biex salvaw il-ħajjiet fil-Baħar Mediterran.